Meta l-kapitali Florian kisbu koll l-ewwel rebħa tal-istaġun meta lbu l-Valletta bl-iskor ta' 3 xejn. Mal-kwarta logħob waslet l-ewwel azzjoni tal-logħba meta Arias baqa' dieħel bil-ballun fil-kaxxa l-kbira avversarja biex jittieħu li ġim tajjeb mill-goalkeeper Guarnione. L-istess Guarnone fit-tiet sekondi wara salva wkoll ix-xutt ta' Caceres. 22 minuta u Guarnone reġa' kien brillanti meta salva fuq ix-xutt finali ta' Kieki. Ċans ieħor għal Florian fis-36 minuta hekk kif mill-free kick Caceres rad daqqa ta' ras tiegħu mill-qwa darba oħra minn Guarnone. Fi 38 minuta Florian rnexxilu mimorru fil-vantaġġ u erbu lill-goalkeeper ta' Valletta. Magri Overend li mill-lemin tefa' cross perfett lejn Jose Arias li dan ola tajjeb u skorja b'daqqa ta' ras. Bekk l-ewwel taqsima ntemmet wieħed b'xejn għal Floriana. Fl-74 minuta Guarnone baqa' jsalva lill-Beltin meta tajjeb il-ballun minn daqqa ta' ras ta' Vezilji li rċieva l-cross minant Magri Overend. Ftit sekondi wara Christian Gauci ta' Valletta rċieva t-tieni karta zafra ftit minuti wara li qala l-ewwel waħda u bekk tkeċċa. Minn dan l-istess friki Guarnone għamel sejf mill-isbaħ fuq xutta Piper. Fis-87 minuta s-sostitut Daniela Jus għamilhom tnej bxejja Floriana b'xutt mill-isbaħ minn Ada Angolata u għelleb li l-Jens Ċini li daħal minn flok Guarnone li weġġa. Fir-raba minuta fuq il-ħin regolamentari Floriana għamluhom tlieta bxej permezz Rajnka Minzuli wara li rċieva minn Ant Vezelji. Skor finali lek Floriana tlieta Valletta xejn, referi kien Matthew De Gabriele, BOV player tal-logħba ġivvutat il-goalkeeper ta' Valletta Alessandro Guarnone.